Mara mill-Gżira tinsab fil-periklu tal-mewt wara li l-ħamis fil-għaxija kienet involuta f'inċident ta' traffiku bil-mutur tagħha. Il-każ seħħ ftit wara 9 ta' filgħaxija fi Triq il-Kosta limiti ta' Baħar iċ-Ċaq meta għal xi raġuni il-mutur ta' tip Yamaha misjuq mill-mara ta' 30 sena ħabat ma' vettura misjuqa minn Libjan ta' 38 sena residenti tal-Pjetà. Jidher li żewġ sewwieqa kienu għaddejjin fl-istess direzzjoni lejn San Ġiljan meta seħħet il-ħabta bis-sewwieqa tal-mutur tispiċċa fuq il-crash barriers li hemm mal-ġenb ta' triq. Fil-post ġew msejħa minnu fih uffiċjali tal-Pulizija u tim mediku b'ambulanza li ħadu lil mara l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Ġiet iċċertifikata li ġarbet ġrieħi serji u nżammet fit-taqsima intensiva. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Dimek li fetħet inkjesta u qabdet ukoll numru ta' esperti sabiex jassistuha fl-investigazzjoni. Triq il-Kosta hija hotspot għall-inċidenti ta' traffiku u b'mod partikolari għal inċidenti bil-mutur u l-aħħar vittma ta' din l-istess triq kien sewwieq ta' mutur misidjan ta' 51 sena li telef ħajtu xahar eżatt mill-inċident tal-ħamis u li wkoll inqabad fil-crash barriers tal-istess triq.